Joe Galea kien ilu 12 sena jittama li kabbar in-negozju tiegħu fil-Crofts Village f'Taqali. Ma li tħabbar li pajjiżna kiseb il-fondi meħtieġa li se jwasslu biex tkun riġenerata din iż-żona, Galea beda jara l-ħolma tiegħu issir iżjed possibbli. Ħolma li se tibda tieħu s-sura tagħha fi żmien li ġej. B'investiment ta' €1,500,000, in-negozju ta' Joe Galea se jinbidel f'wieħed li jagħti esperjenza mill-aqwa tax-xogħol artiġjanali Malti. Dan il-ħsieb ilu jberen f'moħħna, dejjem jikber, wasal dal-istat meta akkwistajna din il-biċċa art kbira u qegħdin naħsbu issa li ma nagħmlux biss fabbrika jew ħanut, imma nagħmlu ċentru interattiv. F'dan iċ-ċentru nixtiequ aħna ninstigaw nħajru żgħażagħ oħrajn li jfittxu t-talent fihom u daw forsi qudiem ukoll nimpjegawhom magħna. Dan iċ-ċentru ħajkun għal Maltin ma' turisti, mhux għat-turisti biss. Fuq medda tard ta' kważi 1500 metru kwadru, il-proġett ta' Joe Galea se jwassal għal ħolqien impjiegi ġodda fil-waqt li qajjem interess fost żgħażagħ biex isiru jafu u jifhmu aħjar is-sena Maltija. Bl-erja li ħanżidu qed nitkellmu fuq 1500 metru kwadru, nikkalkula minimament li bej 10-15 ruħ oħra biex nimmenjawh. Issa qed inkun konservattiv biex tifhem, però nemmen li tal-inqas irid daw in-nies, speċjalment ikollok fejn produzzjoni tas-sapun li tkun totalment ġdida, tax-xema totalment ġdida, li daw tidmenja, tikollok in-nies għaliha. Il-ħanut ħajkun ħafna ikbar mill-ju llum, jiġifieri żgur 4-5 persuni fih. Naħseb li ħajoħloq opportunitajiet ta' jobs tajbin. Se jkun hemm workshops differenti fejn il-viżitatur mhux biss jista' josserva imma saħansitra jipproduċi xi ħaġa hu stess. Il-ħsieb hu li n-negozju ta' Galea jinbidel f'wieħed li ħares fit-tul li jżomm ħaj dak kollu li hu magħmul f'pajjiżna u li verament ikun ta' kontribut biex Taqali jinbidel f'post ta' kreattività. Aħna nixtiequ nagħmlu esperjenza interattiva, mhux għat-turist biss nerġa' ngħid, aħna nixtiequ wkoll nemmnu li 50% tal-klijenti jew nies li jżuru jkunu Maltin. Nixtiequ nofru esperjenza l kull min jidħol hawn ġew li jara prodotti isir, forsi jirrealizza l-kapaċi jagħmilhom hu wkoll, forsi kun jixtieq jiġi jagħmel ġurnata magħna u wkoll forsi jibda l-business tiegħu, ġifieri ma jimpurtax aħna nixtiequ li dal-post jinstiga n-nies ifittxu talent fihom nifishom u japprezzaw ix-xogħol li qegħdin nagħmlu aħna għax faċli taqbad iġġib ix-xogħol u tesponih, imma aktar diffiċli tipproduċih mill-bidu tiegħu. U nixtieq inħajjar iktar nies li jaqbdu din it-triq tifhem. Wara żmien twil ta' taqtih il-qalb issa l-fondi nkisbu, Joe Galea jinsab entużjast li jara n-negozju tiegħu jinbidel f'servizz għall-industrija turistika u għal kull min iżuru. Naħseb li ħajkun kontribut ukoll għat-turiżmu għax it-turista jieħu pjaċir mhux biss jixtri prodott minn fuq xkaffa, imma jifhem kif sar u x-xogħol warajh u s-sena warajh u jmur id-dar prodott li huwa ċert li sar f'pajjiżna.